Daw raw il-play, aċċettawa, they started to advertise it, fetħu il-booking beda miexi, u għax 4 min nies tiqlafat, marru ħarġu. Jena għal-fut, bdew jajdu, saħan sitra bdew jeddu l-atturi li dawna ħajġu jissuttawhom, waħda mill-xisma għalula li jisma, aħna konna neħħejna persuna li kella xtaqsa ma daw l-affarijiet biex ma noċ nsemmi il-firja raxsitar u dira beżatu u għalti tikbitajni ma nistax inkompli għax nitlef il-xol tijaj. That is the situation tal-atturi f'Malta. Alla ħares għal kull kumment li nara fuq Facebook jenni għaf namel dal-podcast għax kiku. Jiena naħseb li l-atturi li kelli bijaj kienu kollha bla bajt. Kolla kemmu għax lebda tur, lebda artist Malta, meta ħarġet il-bicċa xogħol tal-nazista ta' xisema ta' pija, jiena kont wieħed minn tal-ewwel li għat li defendejta. Ma ġiet iddefendini li ħadd minnhom ġie u l-atturi, ħafna mill-atturi iddefendew il-fatt li awtur Malti il-play tiegħu tiġi mneħħija mirant u tiġi mneħħija mill-teatru. Isma' għedilna mela l-darba l-lafat biex ta' tisiru tema rikorrenti. Min huma daw l-lafat?